L-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Sissa aktar minn 1800 first time buyer li xtraw proprjetà sa l-oħra applikaw għall-lotja ta' 10,000 euro fuq 10 snin. Dan tħabbar il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli Rodri Galdes fejn spjega li minn Ġunju li ġej dawk il-first time buyers li xtraw proprjetà sa l-oħra se jkunu qed jirċievu l-ewwel pagament tal-euro fis-sena għal 10 snin li ġejjin. Il-Ministru Rodri Galdes fakkar kif permessa din lotja aktar minn 2800 first time buyer li fl-2022 saru sidin ta' darhom f'Ġunju li għadda diġà irċievow l-ewwel pagament ta' 1000 euro fuq 10 snin u li din is-sena se jirċievu it-tieni pagament minn 10. U ħafna miż-żgħażagħ tagħna jixtiequ wkoll isiru sidin ta' darhom, illum qegħdin ngħinuhom permezz ta' imbuttatura finanzjarja biex jaslu għal dan. Given ukoll li għandna limitazzjonijiet kemm fl-art, kemm fil-bini, kemm ukoll pajjiżna huwa żgħir u ċokon tiegħu, imma xorta waħda għandna rekord tajjeb dak li għandu x'jaqsam ma' min qiegħed ukoll sitta daru lhom il-ġurnata. Minnaħa tiegħu il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar Matthew Zerafa qal li l-awtorità kommessa li tibqa' tinvesti fl-aspirazzjonijiet taż-żgħażagħ Maltin dik li jsiru sidin ta' darhom. Dawk il-first time buyers li daħlu fis-settur tal-proprjetà l-ewwel darba s-sena l-oħra u li għadhom ma applikawx għal din lotja għandhom jagħmlu dan sa mhux aktar tard mill-aħħar ta' April fuq is-sit tal-Awtorità tad-Djar.